Il-konsumatur Malti għadu jibbaża wisq fuq l-użu tal-flus kontanti. Dan ħareġ minn servej kommissjonat minn Mastercard fl-imkien mal-GRTU fejn instab li l-poplu Malti għal spejjeż ta' kuljum juża flus kontanti u fi kważi 40% tal-infiq in ġenerali. Dan l-istħarriġ ġie ppreżentat f'konferenza tal-aħbarijiet imtella fil-binja tal-GRTU fil-Florjana. Dwar dan ħadna l-kumment ta' Paul Abela, il-President tal-GRTU, fejn fil-kummenti tiegħu għalinna dwar l-importanza li l-Gvern jikkunsidra li jkun hemm inċentivi għan negozji żgħar. Aħna mal-Gvern qed ngħidu li l-negozji żgħar u retailers għandhom jingħataw inċentiv. Ovvjament għall-Gvern meta jintuża il-credit card jew id-debit card hija nafu issa kulħadd jaf li huma traceable u dal-affarijiet kollha u allura importanti għal anke l-Gvern li kollu jintużaw il-cards għax kollu rekord tax-sar. Dan is-servej jinħadem fuq kampjun ta' 550 konsumatur u 140 negozjant. B'kollox ħareġ li 57% tal-Maltin jirrikonoxxu li d-debit card hija sostitut ewlieni tal-flus kontanti u 23% jużawha għall-infiq tagħhom. Instab ukoll li 37% tal-Maltin m'għandhomx credit card filwaqt li 15% m'għandhomx debit card. L-istess tħarriġ kompli jgħid li 30% tal-ħwienet ma jaċċettawx ħlas bil-cards minħabba l-ispejjeż li hemm fuq il-magni tal-POS. Ħareġ ukoll li aktar minn nofs dawk li jagħmlu użu minn credit jew debit card jagħmlu dan biex jixtru online u minn barra. Numru ta' utenti jagħmlu dan kważi minn tal-anqas kull 10 jew 15 il-jum. Min-naħa tagħha Aspa Palimeri, direttur tal-Mastercard għal Greċja, Ċipru u Malta, qalet li l-kumpanija għandha lan li żżid il-konvenjenza, l-effiċjenza u s-sigurtà. Mir-riżultati li ħarġu fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, Malta hija l-aktar pajjiż li għandha u tagħmel użu minn flus kontanti. Madankollu l-kelliem għal Mastercard qalu li 85% tan-nies fid-dinja jagħmlu transazzjonijiet permezz ta' flus kontanti.